Riformi kbar f'Malta fis-settur tal-enerġija u l-azzjoni klimatika kienu nnotati fir-rapport tal-Fond Monetarju Internazzjonali, l-IMF. F'rapport l-esperti internazzjonali mmarkaw ir-riformi fis-settur tal-enerġija fir-rapport tagħhom li reġa' ta' ċertifikat b'saħħtu lil Malta. Bi kliem ċaru tont kitbu strong progress is being made on improving energy security. Il-Ministru responsabbli mill-Enerġija Mirjam Dalli rreaġixxiet għal dan ir-rapport billi qalet li x-xogħlijiet jitwettaq qed jiġi notat mhux biss f'Malta, iżda anke barra minn Malta. Intqal il-proġetti li qed isiru qed ilestu l-Malta għall-futur u għalhekk l-IMF tagħhom l-importanza fl-analiżi tagħha. Fost oħrajn fir-rapport l-IMF issemmi x-xogħol fuq it-tieni interconnector bejn Malta u Sqallija li jinsab miexi b'ritmu tajjeb ħafna. Issemma wkoll investiment fid-distribuzzjoni tal-elettriku li ma' investiment u l-ikbar li qatt sar b'lena Malta tniedi wkoll pjan għal 9 snin. Fejn tidħol l-azzjoni klimatika r-rapport tal-IMF jinnota li l-miri li Malta kellha għall-2030 fejn tidħol enerġija rinnovabbli jinqabżu tant li issa saru miri ġodda. Issemmiet il-Climate Action Authority li l-Gvern Malti wettaq u li l-ewwel tat-tip tagħha fl-Ewropa. Fil-waqt li jimmarkaw qsma oħra fit-tranzizzjoni li trid issir hawn ukoll l-IMF jagħti ċertifikat b'saħħtu lil Malta. Waqt il-programm Papers kien fuq wan il-Ministru Mirjam Dalli qalet kif dan ir-rapport huwa ta' sodisfazzjon. Hekk kif jissemma l-progress b'saħħtu fuq it-tieni interconnector, iżieda tal-persentaġġ ta' rinnovabbli għal aktar minn 17%, ċifra li kienet baxxa ħafna fi żmien Gvern nazzjonalista, kif ukoll il-ħidma fejn tidħol l-azzjoni klimatika. L-oppożizzjoni tipprova tkisser jew tikkritika b'mod negattiv ħafna dak kollu li jkun qed jgħid il-Gvern. Imma meta mbagħad ikollok istituzzjoni internazzjonali tgħidlek isma' dal-pajjiż mhix il-qudiem ħafna fejn tidħol l-enerġija, mhix il-qudiem ħafna u jrid jibqa' għaddej b'dan il-mod fejn jidħlu ir-rinnovabbli. Fejn tidħol l-azzjoni klimatika, il-fatt li qegħdin nagħmlu pjan għall-adattament tal-klima li qed nidentifikaw dawk is-setturi li jistgħu jkunu l-arm il-quta li noħorġu b'soluzzjonijiet għalihom. Jiena li dak huwa ċertifikat tax-xogħol kbir li qegħdin nagħmlu.